Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera ħabbar regolamenti ġodda bilan li tkun indirizzata l-isfida tal-iskart tal-kostruzzjoni. Jirriżulta li fl-aħħar ġimgħat u xhur kienet qed tqum kwistjoni li ċertu kuntratturi ma kinux qed ikollhom fejn jitfgħu l-iskart ta' kostruzzjoni. U għan-news u għan-format li saħansitra kien hemm talbiet li dan jintefa' fil-baħar, xi ħaġa li l-Gvern ma kienx lest li jaċċetta. Bħalissa f'Malta u 30 barriera li bil-permess ambjentali jaċċettaw skart mill-industrija tal-kostruzzjoni. Iżda dawn mhux dejjem qed jaċċettaw l-iskart u l-Gvern irid jassigura li dan ma jibqax ikun il-każ. Għalhekk se jippubblika avviż legali biex il-Gvern jieħu l-ispazju fil-barrieri fejn hemm spazju vojt li fiha tista' tirċievi skart mill-iskavar u twaqqih u jagħti kumpens lil dawn il-barrieri. Dan dejjem skont il-permessi ambjentali. Il-kumpens jinħaddem skont bord li jkun immexxi minn maġistrat maħtur mill-Prim Imħallef, rappreżentant maħtur mill-Ministru għall-Ambjent u ieħor mill-operatur. Min ma jimxix mar-regoli l-ġodda se jkun immultat u saħansitra ikollu l-liċenzja ikkanċellata. Bħala l-ewwel pass l-Awtorità Riżorsi u l-Ambjent se tikteb lill-operaturi tal-barrieri li għandhom permess ambjentali u fejn jingħad li m'hemmx spazju għal iktar skart tal-kostruzzjoni se ssir analiżi biex dan ikun ivverifikat. Fis-stqarrija tal-Ministeru għall-Ambjent intqal li dawn il-miżuri jittieħdu bilan li jkun imħares l-ambjent u fakkar kif uħud minn dawn il-barrieri huma proprjetà tal-Gvern. Il-Ministru tal-Ambjent qal li din il-kwistjoni kienet diskussa ma' msieħba soċjali differenti u tenna li m'hemmx lok għal diskussjoni ma' operaturi li ma jridux iżommu mal-permess. Il-Gvern se jintervjeni fl-interess tal-pajjiż u tal-poplu intqal fl-istqarrija.